Numru ta' student teachers spjegaw ma' Net News li jinsabu ferm ansjużi wara li spiċċaw iħabbtu wiċċhom ma' sitwazzjoni mingħajr ebda avviż. Dan kif ġew infurmati mill-Awtoritajiet tal-Edukazzjoni li minħabba li wara xahar numru ta' klassijiet fil-primarja għadhom mingħajr għalliema huma ngħataw klassi x'jieħdu ħsieb biex isolvu din il-problema. Uħud minn dawn l-istudenti li jinsabu f'din is-sitwazzjoni u li tkellmu ma' Net News saħqu illi qed jintużaw b'mod sfaċċat sabiex fi kliemhom isoddu toqba. Aħna staqsejna direttament lill-Ministru responsabbli Ġustin Karwana għaliex il-Gvern għamel din il-mossa. Student teachers qed jgħidu li qed tużawhom biex isoddu toqba. X'inhi l-pożizzjoni? Le, huwa parti mill-kors tagħhom, ġifieri inti taf li parti mill-kors tal-edukazzjoni għandhom il-work practice, il-teaching practice. Ġustin Karwana insistiet li dan kollu huwa parti mill-kors tagħhom fil-waqt li f'kontradizzjoni sħiħa l-ewwel saħqet li hemm biżejjed għalliema mbagħad komplit tgħid li spiċċaw mingħajr għalliema minħabba l-unions. Vera qed jagħmlu xogħol, imma mhux kif qed tgħid inti, huwa parti mill-kors tagħhom, ġifieri għandhom l-element ta' teorija u dan issa wasal iż-żmien biex jagħmlu l-prattiku. Fil-verità mhux jien qed ngħidu, fil-verità huma qed jgħiduha għax ħarġet direttiva mill-lieder illi tajtuhom klassi li wara xahar kienu għadhom mingħajr għalliema anke ġifieri hemm ġenituri li kienu ilhom uliedhom xahar mingħajr għalliema meta kontu għedtu li din ħadd issolv. Iva li ma kien hemm iktar minn biżejjed, ġifieri konna preparati, però ovvjament imbagħad inqalgħu id-direttivi tal-unions. Madana kollu insistiet illi soluzzjonijiet qed jinstabu. Perfetti maħniex, imma ovvjament skont iċ-ċirkostanzi li jinqalgħu qed nippruvaw insibu l-aħjar soluzzjonijiet. Is-soluzzjoni tkun illi l-student teachers jitqiegħdu fi klassijiet mingħajr edukaturi. Dan għaliex, skont il-Ministru, fl-aħħar mill-aħħar din hija t-tip ta' sfida illi se jħabbtu wiċċhom magħha fid-dinja tax-xogħol. Ifhimni, biex inti tipprepara professjonisti, tippreparahom u rridu jkunu preparati huma wkoll. Ġifieri meta jidħlu fid-dinja tax-xogħol dat tip ta' sfidi ħajiltaqgħu magħhom. Mistoqsija minn se jkun qed jerfa' r-responsabilità għal dan kollu il-Ministru Karwana farfrita fuq il-COVID. Mhix kwistjoni ta' il-COVID m'antiċipa ħadd, ġifieri ġbajna nitkellmu fuqha u minħabba l-COVID kellhom jittieħdu ċertu miżuri. Francesco Catania, Net News. Illi aħna użajna l-istess mekkaniżmu pas-sena l-oħra